Ninġabru l-aħwa biex nieħdu semm l-ikla tal-mulej. Fil-Vanġelu ta' Luqa, kapitlu 9, vers 18 naqraw illi ġara waqt li kien qiegħed jitlob waħdu illi d-dixxipli kienu miegħu u staqsihom billi qal: min jgħidu n-nies li jiena jien? Wieġbu jgħidu Ġwanni l-Battista, iżda xi wħud jgħidu Elija u oħrajn li reġa' qam wieħed mill-profeti l-qodma. U qalilhom iżda intom min tgħidu li jiena jien? U Pietru wieġbu u qal il-Kristu ta' Alla. Iżda hu wissihom u ordnalhom biex ma jgħidu lil ħadd billi qal bniedem għandu jbagħti wisq. U jinċaħad mix-xjuħ u mill-qassisin il-kbar u mill-iskribi u jinqatel. U fit-tielet jum iqum. U qalilhom ukoll jekk xi ħadd irid jiġi warajja ħajiġħad lilu nnifsu jerfa' salibu kuljum u jiġi warajja. Meta Ġesu saqsa lid-dixxipli tiegħu dwar l-identità tiegħu min hu, qalulu lin-nies għandhom ħafna opinjonijiet fuqu, imma intom qalilhom min tgħidu li jien. U Pietru jitkellem evidentament anke għal bqija tal-Apostli, teħ risposta preċiża: inti l-Kristu ta' Alla, inti l-Messija, inti l-Midluk, inti dak li Alla għażel biex tkun is-Sultan fuq il-poplu ta' Iżrael. L-aktar pożizzjoni glorjuża fl-univers, Kristu fuq it-tron tas-sema biex jirrenja fuq l-univers kollu. Imma Ġesu mill-ewwel għamililhom ċara li t-triq għall-glorja ma kienx waħda faċli, ma kienx waħda tat-tajjar, ma kienx waħda komda. Anzi qalilhom li jrid ibati, kif nafu li ġara, li jinċaħad mill-kbarat tal-poplu ta' Iżrael u li jkollu wkoll jinqatel. It-triq għall-ħajja, it-triq għall-glorja kienet it-triq tas-salib, it-triq tat-tbatija. Dan aħna nafuh, dan aħna napprezzawh, dan aħna nibbażaw il-ħajja tagħna fuqu. Din hija l-istorja tal-Evanġelju li Kristu bata u miet għal nubietna mbagħad qam tielet jum u kien merfuq fil-glorja tas-sema. Imma Ġesu fl-onestà tiegħu iwissi lilna li rridu nimxu wara id-dixxipli tiegħu li triq tagħna ħad tkun bħal tiegħu. Qalilhom jekk xi ħadd irid jiġi warajja, mela trid tkun dixxipli ta' Kristu, trid tkun student tiegħu, trid tkun wieħed minn ulietu. Jekk xi ħadd irid jiġi warajja, ħajiġħad lilu nnifsu u jerfa' salibu kuljum u jiġi warajja. It-triq tagħna tal-fidi tagħna bħala nsara jekk iridu nimxu wara Ġesu u li għadda mitbatija aħna rridu ngħaddu warah mitbatija. L-unika ħaġa li tagħtina tama li kif inhu wasal fil-glorja, allura t-tmiem tal-mixja tagħna ħad tkun fil-glorja. Imma issa ħbib tiegħi huwa normali li aħna rridu nbagħtu u nerfgħu is-salib kuljum.